Għall-ewwel darba f'pajjiżna f'għexieren ta' snin taħt il-Prim Ministru Robert Abela qed jiġi miġġieled il-kankru tal-korruzzjoni. Kiteb dan l-artikolist Martin Scicluna fit-Times. Qal li f'qasir żmien taħt il-Prim Ministru Robert Abela Malta esperjenzat trasformazzjoni fil-governanza. Martin Scicluna kiteb kif il-korruzzjoni kienet mifruxa taħt gvern nazzjonalista. Qal li iżda fl-ewwel xhur tiegħu fit-tmexxija l-akbar kisba tal-Prim Ministru Robert Abela kien kif tratta l-korruzzjoni. Scicluna kiteb dwar il-mod kif il-Prim Ministru flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa amministra lil pajjiżna fil-pandemija. Dwar il-governanza, Martin Scicluna kiteb dwar l-ewwel deċiżjonijiet li ħal Prim Ministru Robert Abela, fosthom dwar il-proċess indipendenti li bih inħatar il-Kummissarju tal-Pulizija l-ġdid u li dan neħħa lill-Assistent Kummissarju Ian Abdillah milli jibqa' jmexxi t-taqsima għar-reati ekonomiċi. Scicluna qal li l-governanza għaddiet minn trasformazzjoni, għaldaqstant qed terġa' tiddaħħal il-fiduċja fil-Gvern, grazzi għal bidliet li qed jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.